U fl-aħħar ftit sigħat tiegħu fil-Gżira Maltija, id-Duka ta' Cambridge assista spettaklu folkloristiku hawnhekk propju ġewwa Pjazza Vittorjosa fil-Birgu. Din kienet l-aħħar opportunità sabiex dawk preżenti jaraw lid-Duka iktar mill-viċin. In-noti tal-akkordin u d-daqq ta' tnabbar tal-grupp Pawċi Fuklar laqgħu lill-prinċep fil-pjazza fejn hemm taw l-interpretazzjoni tagħhom ta' diversi għannijiet tradizzjonali Maltin, fosthom lanċa ġejja u oħra sejra. Dan kollu niżel tajjeb mal-prinċep li f'xi mumenti ingħaqad mal-folla preżenti fiċ-ċabċib mar-ritmu tal-kanzunetti. Bħalma għamel fil-Belt Valletta wara l-ispettaklu, id-Duka niżel qalb il-folla jieħu bidejn in-nies fosthom grupp ta' scouts. Min hemm mexxa tal-Knisja ta' San Lawrenz fejn l-istoriku Lino Buġejja spjegalu dwar l-iktar biċċiet ta' arti prezzjużi fil-Knisja, fosthom il-pittura ta' Mattia Preti, l-istatwa ta' San Lawrenz u s-salib ta' Kandja. Mill-Birgu qasam sal-Belt fuq Dajnsa tal-Pass, restawrata li kienet użat ir-Reġina Elisabetta stess meta żaret Malta madwar 60 sen ilu. Minkejja li x-xemx kienet qalila, il-Prinċep William Derry Lassatu ħerqan għal din id-dawra kif qaltilna l-gwida li akkumpanjatu Ann Maria Zoppardi. Down to earth ħafna u li ġelek tħossokkom da miegħu. Li kien qed jieħu pjaċir li kien impressjonat bil-port anka fuq id-domandi li staqsini fuq il-Kozzonera, Port Sant'Angelo u anka fuq il-Belt, kien impressjonat anka bil-port bil-lejl, bess li raħ il-bieraħ. Impressjoni tajba ħafna fuq Malta.